wegħda elettorali oħra mwettqa minn Ċentru Tal-Annimali f'San Franġisk għal Sptar tal-Annimali. Kollox jinsab fl-aħħar stadji biex dan il-proġett jibda jopera fi żmien qasir u li ftit ta' xhur ilu ingħatat il-liċenzja neċessarja bi standards Ewropej. Dan il-binni ser jinbidel totalment minn dak li kien hemm qabel għas-servizz li ħajprovdi llum. Aħna se nżidu wkoll mhux biss għall-annimali domestiċi dan is-servizz, imma din il-faċilità ħad tkun tista' topera wkoll għall-annimali tal-farms, jiġifieri biex nagħtu servizz anke l-agrikoltura f'pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari Rodrik Għal żied li l-Gvern minn dejjem kellu xewqa li l-post jibda jopera 24 siegħa kuljum u bekk issa minn post li kien imkisser bid-dranaġġ ħiereġ ser ikollna wieħed li ser jiġi utilizzat bl-aħjar mod għal ġid tal-annimali. Għal qal li l-post ra investiment qawwi li jlaħħaq il-140,000 euro għal tagħmir biss. Fl-isptar wieħed jista' jsib 4 tikmamar ta' konsultazzjoni, numru ta' kmamar ta' preparament għal qabel l-interventi kif ukoll laboratorju. Hemm ukoll numru ta' kmamar fejn isiru l-X-rays. L-isptar għandu żewġ tikmamar oħra din id-darba fejn isiru l-operazzjonijiet, waħda dedikata l-animal welfare u oħra għal privat. Parti minn din is-sezzjoni għandha wkoll scrub room sabiex l-iġiene tkun waħda eċċellenti. Apparti minn hekk hemm sezzjoni għall-għodda użata matul l-operazzjoni. F'dan l-isptar insibu wkoll post fejn isir rekoverament adattat bil-faċilitajiet kollha meħtieġa. Ma' dawn il-faċilitajiet kollha fiċ-ċentru ta' San Franġisk nistgħu nsibu wkoll sala tal-konferenzi fejn jistgħu jsiru numru ta' lectures fosthom għal-lectures tal-animal nursing. Se nagħtu wkoll servizzi illi iddistingwejn anki kif it-tip ta' terapija li nagħtu. Se jkollna areas designati fejn se nżommu l-annimali tal-pubbliku u l-annimali tal-animal welfare li se jkunu designati f'żewġ postijiet differenti, fejn ukoll se naraw xi ħaġa differenti fejn aħna se noffru servizz anki lill-istudenti tal-MCAST fejn huma jistgħu jiġu jieħdu t-training tagħhom dawn li qed jistudjaw illum id-diploma tal-agribusiness hemm id-diploma tan-nursing. Din il-faċilità ser ikollha wkoll spiżerija